verżjonijiet differenti dwar il-weda tal-mediċini out of stock fil-programm elettorali tal-Partit Nazzjonalista. Spjegazzjonijiet differenti minn 3 esponenti ewlenin tal-Gvern: il-Prim Ministru Laurence Gonzi, il-Viċi Kap Nazzjonalista u l-awtur tal-programm elettorali Simon Busuttil u l-Ministru Tonio Fenech. Bl-aħħar verżjoni tingħata waqt il-programm Disset is-Sibt fuq TVM. Simon Busuttil meta kien mistoqsi minn Tony Abela dwar x'prezz se jieħdu l-pazjenti jekk jixtru l-mediċini mill-ispiżeriji, l-awtur tal-programm elettorali ikkonferma illi il-Gvern se jagħti lin-nies il-flus illi jħallas il-Gvern. Sattuħ il-prezz kollu minn l-ispiżjar, il-prezz kollu ma l-ispiżjar. Li parti muwet li l-prezz kollu għaxxej muwiet, imma intom xinu Satatu l-ura, dika. Iva, l-frażi li ktibna hija ċara ħafna. Hija skont prezz stabbilit tal-Gvern. Iva, skont prezz stabbilit tal-Gvern. Din il-verżjoni ingħatat ftit sigħat biss wara li Laurence Gonzi is-sitt filgħodu għal mod ieħor. Allura biex naqtaw il-kwistjoni kollha ta' jekk hux sa nirrifondu l-pazjent u kemm sa jirrifondi, qed nagħmlu l-pożizzjoni tagħna ċara. Pożizzjoni hi li sa nibdew nirrifondu mhux lill-pazjent imma nirrifondu lill-ispiżjar. Iżda din ma kienx l-unika inkonsistenza dwar waħda mill-wedi tal-Partit Nazzjonalista. Għal kontra ta' dak li qal is-sitt filgħodu, fl-4 ta' frar li għadda Laurence Gonzi kien għalek. Jixtri min f'dik is-sitwazzjoni imur jixtri minn spiżerija privata, aħna nirrifondulu il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Mhux il-valur li jkun qed iħallas l-ispiżjar, il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Dwar dawn il-verżjonijiet differenti, il-ħadd filgħodu irreaġixxa il-mexxej Laburista Joseph Muscat u għalek. Kieku kien hemm verament bidla fil-interpretazzjoni, naħseb li l-Viċi Kap tal-Partit kien ikun involut b'xi mod jew ieħor kien ikun jaf. U allura qasnejt f'24 siegħa, f'6 sigħat kellna nerġa' żewġ verżjonijiet differenti.